Komplet tinstema l-kumpilazzjoni fil-każ ta' Erin Tanti, għallim ta' drama li qed ikun mixli bil-qtil ta' Liza Marizara u allegat li għana tikkommetti suwiċidju Marzu li għadda. Il-ħamis filgħodu il-prosekuzzjoni tellet ix-xhieda li kienet tfadlilha. Fosthom Giuliana Xerri Ferrante, esperta nominata mill-Maġistrat tal-Assa biex tanalizza dokumenti ta' Tanti u l-vittma. Qalet li l-ittra li kienet moddija lilha ir-riżulta li kienet miktuba minn Liza Zara. Emanuel Bsajla mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qal li flimkien ma' Stephen Camilleri kienu msejħa mill-Pulizija biex jiftħu appartament fil-Belt. Huwa spjega l-proċedura li użaw biex fetħu l-post, filwaqt li Camilleri qal li ma kien hemm ħadd fih. Xut ieħor mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kien Silvano Portelli li qal li f'Ħaddingli huwa baqa' fuq l-irdum u kien hemm diġà helikopter jgħin persuna fuq il-blat. Portelli qal li l-ewwel persuna li ttellat kellha ftit leħja u l-unika kliem li semagħha tgħid kien qajma. Żied jgħid li t-tieni persuna li ttellet kienet bla ħajja. Il-Kuntistabli Patrick Farrugia, nominat bħala espert tax-xena tar-rejat, qal li eżamina l-kamra tas-sodda tal-vittma b'ħafna reqqa. Mill-post ittieħdu numru ta' dokumenti u affarijiet, filwaqt li kkonferma li fuq is-sodda kien hemm test ta' tqala użat. Barra minn hekk ittieħdu investa bajda u ħamra, kwilt u żewġ lożorbojot, filwaqt li minn banju tal-plastik ittieħdu qalziet ta' taħt u par kalzetti roża. Farrugia qal li fuq il-post sab tfittxija għaddejja minn membri tal-iskwadra tal-vizzji. Wara li mar l-Assa tan-Naxxar ingħata dokument li kien fih sigaretti tal-brim u borża b'ħaxiix aħdar niexef. Il-kawża issa hija deferita għal 25 ta' Settembru.